Il-pulizija arrestat anzjan ta' 76 sena wara li allegatament ipprova jwettaq hold-up mill-fera tal-bank HSBC fit-triq il-Bon Kunsill fiż-Żejtun. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 11:15 tal-erba' filgħodu meta l-anzjan mammat u armat b'arma tan-nar daħal fil-fera u allegatament mar fuq l-uffiċjal tas-sigurtà u talab li tinfetaħlu l-magna tal-ATM. Il-ħaddiema tal-bank kienu pronti jimblukkaw l-entratura bl-anzjan jaħrab minn fuq il-post bidu fidu. Wan Jusu informat ukoll li l-anzjan kien libes ħudi, tajts frasu paringwanti. Minnu fih l-istess ħaddiema informaw lil pulizija li fi ftit minuti qabdet lill-anzjan qrib is-suq taż-Żejtun u ġie arrestat mill-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit flimkien ma' dawk tal-Assa taż-Żejtun u tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali li qed imexxu l-investigazzjonijiet. Il-fera tal-HSBC ngħalqet għal pubbliku minnu fih skattaw l-investigazzjonijiet bost uffiċjali mit-taqsima forensika jaslu fuq il-post u fost oħrajn jibdew janalizzaw il-filmati tas-sigurtà tal-fera. B'xorti tajba ħadd mill-impjegati jew nies fil-fera mandarbu għalkemm uħud minnhom qalu l ħadu l-qata ta' ħajjithom. Sorsi ta' Wan News qalu li aktar tard ġie stabbilit li l-arma tan-nar li nstabet fuq l-anzjan kienet tal-plastik. L-istess sorsi qalu li l-anzjan instablu basket li kien fih tie clips li jistgħu jintużaw biex wieħed jorbot in-nies u bot spray li jintuża biex joqtol l-insetti u mifhum li dawn huma indikazzjonijiet ċari li l-an tal-anzjan kien li jwettaq hold-up. L-anzjan ittieħed minnu fih l-Assa taż-Żejtun bil-pulizija tibda tinterrogah biex tara x'waslu jagħmel dan l-attentat. Il-pulizija dderet ukoll titkellem ma' bosta mill-ħaddiema tal-bank. Il-pulizija mhix teskludi li raġel li tressa il-qorti fis-sigħat li ġejjin. Intant fi stqarrija l-bank HSBC aċċerta l-ħadd mill-impjegati jew klijenti li kienu fil-fera ma weġġa. Il-bank taħaj lill-pulizija tal-azzjoni immedjata biex ġie arrestat is-suspettat ewlieni. Qal li l-fera mistennija terġa' tibda topera mill-ħamis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.